Nishtiq nibda billi nirringrazzja lir-Repubblika, Occupy Justice u Manuel Delija li b'da determinazzjoni baqgħu jorganizzaw dawn il-vigils biex infakru l-Daphne Caruana Galizja. Nishtiq nirringrazzja lir-Repubblika tal-istedina biex nitkellem f'din il-vigil fejn qegħdin infakru l-44 xahar mill-mewt ta' Daphne. Iva, għad hemm bżonn inkomplu nfakru l-Daphne, niċċelebraw il-ħajja u x-xogħol tagħha u nkomplu neżiġu li ssir ġustizzja ma' Daphne u l-familja tagħha. Aħna ninsistu li ssir ġustizzja sħiħa. Hija tal-mistħija li l-fuq minn 3 snin u nofs ilu wara l-ġit maqtula b'mod barbaru għadna l-bot ħafna minn ġustizzja sħiħa. Jiena l-lejla nixtieq nitkellem fuq aspett li għalija huwa ċentrali fix-xogħol ta' Daphne. Meta wieħed iħares lura lejn il-kitbit ta' Daphne, jinnota li ħafna mill-kitbit tagħha kienu profetiċi. Għaliex qed ngħid li ħafna minn xogħla kien profetiku? Kien profetiku għax Daphne kienet taf taqra s-sinjali ta' żminijietha. Daphne kellha abilità impekkabbli li tanalizza l-informazzjoni li tirċivi. Mbagħad tasal għal konklużjonijiet li ħafna drabi wara diversi snin ikkonfermajna li kienu eżatt kif għarfeti. Biżjed insemmi x-xogħol tagħha fuq l-elektrogas, il-vitals u Pilatus Bank. Iżda fuq kollox kienet qaxret il-karattru korrott u qarrieqi ta' Joseph Muscat u Keach Cambry, snin ilu. Meta ħafna kienu jekk jistgħu ibussu l-art fejn jimxu dawn it-tnejn. Snin wara, Daphne ngħatat raġun meta Joseph Muscat ħadd timbru tal-aktar bniedem korrott tal-2019. Għalhekk bosta jgħidu u jirrepetu li Daphne kellha raġun. Palissa niftakar f'dik il-mara tajjat Daphne kellha raġun li l-Keach Cambry u diħel il-ħabs li ħina jirbombja ma' kordin. Nixtieq nuri kemm tagħmel differenza li tkun profetiku. Għalhekk se nagħmel ftit paragun bejn dak li kitbet Daphne u dak li qar mar Camilleri, iċ-ċermen tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Daqsxejn aktar minn xahar ilu, mar Camilleri, bħalli kieku skopra l-Amerika, ħareġ jgħid li Joseph Muscat u soċjopatiku. Dan Daphne kienet qalitu snin qabel f'diversi mill-kitbiet tagħha. Meta mar Camilleri kienet jagħti free pass lil Joseph Muscat ftit qabel l-elezzjoni tal-2017, Daphne kienet kitbet blog fuq Muscat bit-titlu "Yes, but sociopaths care only about themselves and the rest of us have to fit in." Din tal-free pass mhux qed ninvinta jien, din għala mar Camilleri stess. Dan ta' free pass li Joseph Muscat fil-waqt li kien jaf li hu korrott. Mhux tal-li ta' free pass, imma tal-li ħadem biex jiġi eled Joseph Muscat u sħabu, il-korrotti u l-kriminali, biex ikomplu jaħtfu jistupraw lil Malta. Imma kemm trid tkun miopiku biex tagħmel dan? U bħalu kien hemm eluf. Deċiżjonijiet li waslu biex Joseph Muscat jieħu l-poter għal darb'oħra fl-elezzjoni tal-2017, deċiżjoni li mixxieda fil-qrati illum sirna nafu li ffirmat il-qtil ta' Daphne Caruana Galizja. Fuq podcast mar Camilleri qal ukoll: "Ma konniex stupidi, konna nafu li Muscat kien involut fil-korruzzjoni. Muscat mhux raġel stupidu u intelligenti ħafna. Ma kienx jittollera dan sakemm ma kienx involut." Mela dan ra fem imma għażel li għala għajnejh. Daphne ukoll rat, femet imma ddeċidiet li tikteb il-verità u ta' dan qatluha. Għax Daphne kitbet, għax Daphne ma kienx kodarda, għax ma kienx mixtrija u kompromessa, ma felħux għalija u qatluha. Daphne jarfet il-qerq ta' Joseph Muscat minn kmini.
veru li kell l-access għall-informazzjoni qabilna, imma meta għaltilna, xorta kien hemm min iddeċida li ma jarax u ma jismax. Din ġrat diversi drabi bil-Panama Papers, l-AUM, l-Elektrogas, il-Vitals u ħafna oħrajn. Dan ġarax Daphne ġiet iddemonizzata ma jara s-saħħara tal-bidnija u biċċa blogger. Kampanja biex iħammġuha koordinata mill-Partit Laburista, il-medja tiegħu u min-nies bħal Glenn Benningfield li issa jridu jgħalmuna fuq l-standard pubbliċi. Min kullimkien kienet taqlaħħa lejn l-aħħar anke mill-kap mill-ex-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija. Lil Daphne ħallejniha weħeda bħal leħen jgħajjat fid-deżert. Dan għaliex nies bħal Daphne, nies li jaħsbu, investigaw u jfittxu l-verità huma meqjusa perikolużi fis-soċjetà tagħna. Imbasta ħafna kliem fieraħ minn xi Evarist Bartolo fuq l-edukazzjoni, l-ħsieb ħieles u kritiku. Imbagħad kellna role model bħal dik u kienu u għadhom jagħtuha bis-sieq. Kieku tisma' xi apoloġija jew tara xi żjara biex ipoġġu bukket fjuri fejn inqatlet fil-bidnija. Lanqas il-President ta' Malta. Silenzju li jtarrax. Nixtieq nistaqsi lill-President ta' Malta, l-Eċċellenza tiegħu Dr. George Vella, x'inhi l-għaqda mingħajr għarfien, x'inhi l-għaqda mingħajr verità, x'inhi l-għaqda mingħajr ġustizzja. Dejjem nittama li jekk Dr. George Vella ma jirrispondix, forsi lu Bondi jilluminana. Ejjen nindunaw li ċwivet ta' pajjiżna f'idejna qegħdin mhux f'idejn il-politiċi. Ejjew nitalmu minn Daphne, ejjew inkunu bħala. Ejjew ma nkunux poplu iblaħ u bla moħħ. Li għandna għajnejn imma ma narawx. Li għandna widnejn imma ma nisimawx. Ejjew niftħu għajnejna u widnejna u nagħmlu dak li huwa sewwa. Ejjew inkunu pajjiż immexxi mis-sewwa u s-saltna ta' dritt. Ejja ma nkunux bħal Mark Camilleri u jkollna nammettu tlet, erba' jew ħames snin oħra li konna nafu bil-ħażen imma xorta għażilna li nkunu parti minnu. Ejjew ma nkomplux impoġġu l-Malta f'sitwazzjoni aktar iddisprata. Grazzi Daphne.